Fl-2025 skont il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza l-NCPE ġie rapportat każ li kien jinvolvi ħaddiema transgender li allegat diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol. Skont din il-mara waqt il-proċess ta' reklutaġġ hija kienet talbet biex tilbes l-uniformi tan-nisa iżda inizjalment it-talba tagħha ġiet miċħuda minħabba li d-dokumenti tal-identità tagħha kienu għadhom jidentifikawha bħala raġel. Aktar tard din it-talba ġiet approvata. Il-ħaddiema allegat ukoll li ma natax aċċess għaċ-changing room tan-nisa sakemm ma tbiddilx il-gender marker fuq id-dokumenti uffiċjali tagħha. Il-Kummissarju ddeċida li ċ-ċaħda tal-aċċess għaċ-changing room tan-nisa sakemm isir dan it-tibdil kienet tikkostitwixxi diskriminazzjoni fil-kundizzjonijiet tax-xogħol fuq bażi ta' identità u espressjoni tal-ġeneru. L-NCPE tinvestiga każijiet ta' diskriminazzjoni fuq bażi ta' sess jew ġeneru, orjentazzjoni sesswali, età, reliġjoni u twemmin kif ukoll l-identità tal-ġeneru fost oħrajn. Ir-rapport tal-istess entità juri li fl-2025 ma ġewx irrappurtati każijiet relatati direttament mal-identità tal-ġeneru.